Il-konsumatur Malti m'għandux iħallas prezzijiet ogħla minħabba l-Brexit. F'taħdidiet mal-membru parlamentari Ewropew Laburista Eliksa Ġus-Saliba, l-importaturi lokali u l-konsumaturi qajmu tħassib tagħhom dwar iż-żidiet fil-prezzijiet wara l-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea f'Jannar 2020. Fid-dialogu miftuħ mal-partijiet ikkonċernati Ġus-Saliba ara fit-tħassib tagħhom dwar l-impatt taż-żieda fil-prezzijiet u teknikalitajiet li waslu għal tali żidiet. Ktibt il-Kummissjoni Ewropea sabiex kull prodott li jiġi immanifatturat fl-Unjoni Ewropea, però mbagħad jiġi importat mir-Renju Unit, fil-każ ta' Malta minħabba r-rabta storika li għandna mar-Renju Unit u mad-numru ta' kumpaniji fir-Renju Unit, tlabt illi dan id-dazju li laħħaq is-16.9% ma jitħallas. Din il-kwistjoni tal-waqt se tirrepeti ruħha l-karozzi elettriċi li mis-sena d-dieħla rridu jsiru 45% fl-Unjoni Ewropea biex ikunu eliġibbli għall-esenzjoni mit-tariffi. F'dan il-każ il-preferenza ta' Malta għall-karozzi tar-Renju Unit ġejja mill-fatt li ż-żewġ pajjiżi jsuqu fuq l-istess naħa tat-triq. Ġus-Saliba talab li l-Kummissjoni Ewropea ssib soluzzjoni ġusta ċirkostanzi uniċi li qed taffaċċja Malta biex tiżgura li l-Brexit ma jsirx peace fuq il-konsumaturi Maltin.